Ħajli b'mewt ħassar dnubna tajna l-ħajja jisseb fil-qawmin fik il-qana biex bħalek mal-qawma nikzbur reb salnatek latmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Jom l-ilma tad-den iwettaqhom u ma jotrux, isebbaħhom għal dejjem, alleluja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti islim tagħna mulej ħniena. Inti l-ħaruf tagħna tal-Eid, Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejtin Marija Dugal u l-familja. O Alla inti salvajtna bil-misteru tal-Eid, wettaq lil poplu tiegħek f'dan id-don qaddis biex issa li kiseb ħelsin sħiħ iħabbrek għal dak il-għena tas-sema li jittama tiegħu qiegħda tferraħ fuq l-ard b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50 Petru qal lin-nies tal-Ludija. Ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li jintom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Petru u lill-Apostli l-oħra: l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna? U Petru weġibhom: indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu id-don tal-Ispiritu Santu għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tuhom xhieda u wissihom billi qalilhom: salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisa l-ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxiepli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u iħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħelsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna. Alleluja, alleluja. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja.
Il-mulej makum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki u kif kienet qiegħda tibki tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli libs l-abjad bil-qiegħda wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula mara għalfejn qiegħda tibki u jwieġbet għax ħadu lil Sidi u ma nafx fejn qiegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf, iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. U Ġesu għalilha, mara, għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex. Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu, Sinju, jekk ħadtu int minn hawn, għejdli fejn qiegħdtu u jiena nġibu lura. U Ġesu sejħilha, Mirjam, daret u qaltlu bil-ludi, Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. U Ġesu għalilha, la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand missieri, imma murejt lil ħut u għejdilhom li ser nitla' għand il-missier u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marja ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tagħthom l-aħbar, rajt lill-mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Kemm hija sabiħ eżiż din il-ġrajja li jfakkarna l-Evanġelista San Ġwan. Propju huwa dan l-Evanġelista li jippreżentanna lil Marija ta' Magdala weħida ħdejn il-qabar vojt ta' Ġesu tibkih għax ħasbet li kienu serquh. Imma Ġesu jidrilha li taħsbu l-ġardinar għax naturalment ma setax tarfu biżżejjed forsi minħabba idmuh li kien niżel minn għajnejja. U allura Ġesu meta għarfitu hi sejħilha b'isima għax hekk kien jgħidilha Ġesu meta kienet miegħu, Mirjam. U tassew li hija kienet waħda min-naċ ta' dan ir-raj it-twajjeb li sejħilha b'isima u min ikun mexa wara Ġesu żgur li jara fleħnu. U Mirjam, Marja ta' Magdala, hekk għamlet għarfitu mill-leħnu. Lila Ġesu mar jażel għalfejn biex tkun l-ewwel xut tal-qawmin tiegħu u biex tagħti l-aħbar lid-dixxipli. Aralla kif jaħdem u b'min jinqeda. Ġifieri intom in-nisa x-xurtjati. Ġesu mar jagħtikom aħbar sabiħa li intom qudiemu stmati u maħbubin. U allura importanti ħafna illi ngħidu li din is-sentenza sabiħa lil Ġesu. Kbir inti mulej u ta' min ifaħħrek bil-bosta. Kbir int mulej u ta' min ifaħħrek bil-bosta, bil-wieqfa. Inroddu ħajli l-missier li għamilna denji li nsiru woliet id-dawl fl-ilma u l-mamudija. Nitolbu għalhekk u ngħidu dawwa l-mulej l-ispirtu tagħna. Dawwa l-mulej biex il-poplu Nisrani ikun xut ta' Kristu xoxt billi jibqa' fidil fil-wediet tal-mamudija. Nitolbu biex il-bnedmin tal-lum jinħelsu minn nisel ħażin ta' dnub u jiġħdu l-emil tax-xitan billi ħadnu il-verità tal-Vanġelu. Nitolbu biex ir-reliġjużi li qegħdin joffru ħajjithom fit-talb u fil-kontemplazzjoni jisru bil-fidi
u jxandru bħajjithom il-ferħ tal-laqa tagħhom ma' Kristu nitolbu. Biex aħna niltaqgħu personalment ma' Kristu rxoxt, preżenti fil-kelma, fl-Ewkaristija u nxandruh lil ħutna nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba tagħna. Mulej Alla tagħna, fil-misteru tal-għid ta' ibnek, int qajjimtna l-ħajja ġdida. Enna nfittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fil-lemin tiegħek u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek, tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li uniedma qoddimek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti, rid-dnub tiegħi neħħili. Bil-wieqfa. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek u l-offerta li qiegħda tagħmillek, għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet, iżda tasal għallena ta' dejjem fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan l-jum li fih ġie ssakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan l-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smawiet, lilek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smawiet. Missier ħanin miċ-ċokontan nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna. Ilqa u birek daw l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sakrifiċċju. Aħna nofromlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija slim, ħarisa, għadda u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet kollha li jħadnu u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollu li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek.
għal-jom aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqalgħu bis-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb ix-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' imħabba waqt li nċelebraw il-jum qaddis tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-Arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u Marti tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrea u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-mertu it-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulejdi l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll f'isem dawk li jogħġbok tnissel mill-ġdid mill-Ilma u l-Ispiritu Santu u taħfrilhom dnubithom kollha. Seddaq ħajitna fis-slim, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamil li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem bid-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħajl ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla, dan ħadan kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġrad il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam minn bejn l-imwiet għax u l-mulej kull irkopat min kull irsin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna namlu dam tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tatluħu glorjus tiegħu fis-sema. Nofru l-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa u bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u slim, il-qaħħom bħal moġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustija Abel, is-sakrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sakrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sakrifiċċju qaddis, vittma bla teba.
Miċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddis ta' ibnek, nintleb kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek Marja Dugal u l-familja li telqa binna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija u li qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna lihom mulej wagħti lilhom u lil daw kollha li jistrieħu fi Kristu, Elena, id-dawl u slim. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostlu marti tiegħek, Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti mulej dejjem taħlaq u tqaddis dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew miset qalbna fihom. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistax jidħol ta' tissa. Żdejt kelma waħda il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signor Allah. Nħobbok, Signor. بالخير إن كنتم من يتردي الخير نالون الملئ ونرسو الديم بالفرغ تمفعلنا فننوال يجديد للسيد السماء والأرض الله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالون الملئ يفرح المنتاني يفرح السجار كلها يفرح الأرض والسماء بالكبر الملئ لله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالون الملئ يسبحوا للاسم لا سفرت لليه للاسم يسبحوا الكويكب والفيوري الهدين الله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالون الملئ حنان فوق الأربع بسبت الأواتيهم حنفروا القبر تلا ملكا للمين لله بالفرح كنتم أن يتردي الخير نالون الملئ Imbirek mulei al deiem, imbirek lisem adisniek. Alleluia, alleluia. Niddu ringrazzjament wara tqarbin. Mulejja nemmen fik kollok verità. Mulejja nitma fik kollok ħnina. Mulejja nħobbok fuq kollox, kollok imħabba. Mulejja nindem
għax offendejtek kollok tiba. Mulejja nqaddes ruħi bis-sagramenti tiegħek kollok qdusija. Nitolbu. O Alla li tista' kollox inti tajt lill-familja tiegħek il-grazzja kollha tal-Magħmudija. Għati widen għat-talb tagħna u għamel li qlubna jitħejjew tajjeb sabiex ikun jistħoqilna ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, namnula li zibaħanja bil-fer ta' qlub safin. Marija ħanina in qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja.